Bl-eżenzjoni tat-taxxa tas-suċċessjoni fuq art agrikola mikrija lil terzi se jibbenefika s-sit li jkun għadu kif wiret art agrikola mikrija lil terzi u wkoll artijiet agrikoli li jintirtu minn bdiewa meqjusa professjonali. Kull werriet li jkun se jiret art agrikola li ma jkunx jista' jieħu l-possess totali tal-art fideh, dan il-werriet se jiġi eżentat mit-taxxa tas-suċċessjoni meta dan jiddikjara fuq il-kuntratt tal-kawża mortis. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li din il-proposta mhijiex immirata biss għal werrieta li għandhom l-art imqabbla lil terzi, iżda tapplika wkoll għal dawk il-werrieta li jkunu se jirtu art agrikola huma stess jew xi ħadd minnhom ikun meqjus bħala bidwi professjonali. Ġie spjegat ukoll li din il-miżura se tapplika għal dawk id-dikjarazzjonijiet kawża mortis fejn dak li jkun miet wara l-ewwel ta' Jannar tal-2024. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta, Mary Louise Tabone, qalet li b'din il-miżura se tiġi żgurata ġustizzja lejn dawk is-sidien li jirtu art agrikola u ma jkunux jistgħu jieħdu l-art fil-possess tagħhom. Il-miżura ġiet estiża wkoll anke għal dawk meqjusa bħala bdiewa professjonali li jkunu jaqgħu taħt kategorija 4 u kategorija 5 tal-kategorizzazzjoni tal-bdiewa. B'hekk huma wkoll ser ikunu qed igawdu minn din l-eżenzjoni tat-taxxa. Dr. Tabone spjegat li dan se jsir biex ikunu inċentivati dawk il-bdiewa professjonali u jkun assigurat li r-raba jibqa' jinħadem għal skop agrikolu minn bdiewa ġenwini. Komplettajt li biex wieħed jibbenefika minn din il-miżura, il-werriet għandhom jissottomettu applikazzjoni mal-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta biex iġibu ċertifikat li jistabbilixxi li art agrikola li tkun qed tintiret tikkwalifika l-eżenzjoni tat-taxxa tas-suċċessjoni. Din l-applikazzjoni titniżżel mill-portal tal-Gvern servizzi.gov.mt. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li l-Gvern ħadem biex fejn hemm xi tip ta' inġustizzja lejn is-sidien tar-raba li qed jiċċaħdu mit-tgawdija tal-art agrikola tagħhom tiġi indirizzata. Qegħdin nerġgħu nagħmlu qabża fil-kwalità, fis-sens li rridu nagħmlu das-settur sostenibbli. Anke fid-dawr tas-sentenzi li nagħtaw l-qarti tagħna fejn irid ikun hemm il-bilanċ. B'hekk aħna qegħdin ngħidu li sidien mod speċjali tal-art li jiġu eżentati bit-taxxa tas-suċċessjoni u anke l-bdiewa stess. Il-Ministru Refalo temm jgħid li l-art agrikola jiskarsa u hemm bżonn li l-pajjiż jibża għaliha.